Ir-residenti ta' Witilajn jixirqilhom u għandhom id-dritt li jiġu konsultati b'mod miftuħ u xieraq dwar il-futur tal-lokalità tagħhom. Ex-tqar Andre Kalluż, attivist fih dan il-moviment graffiti, waqt konferenza tal-aħbarijiet illi saret matul il-jum tas-Sibt f'Witilajn. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Awtorità tat-Turiżmu ħabbret kompetizzjoni tad-disinn għar-riġenerazzjoni ta' Witilajn, iżda r-residenti Skalin jinsabu mħasba għaliex fil-passat proposti bħal dawn waslu għal żviluppi esaġerati li erdu l-karattru ta' Marsa Skala. John Baptist Camilleri, minority leader fil-Kunsill Lokali ta' Witilajn u resident tal-lokal, stqar illi xi sena ilu s-sindku ħabbar sottokumitat għar-riġenerazzjoni ta' Witilajn. Madankollu Camilleri qal li dan il-kumitat ħadem fuq diversi proposti għal Witilajn minn wara dar ir-residenti u bilan li jissodisfa l-interessi kummerċjali ta' ċirku żgħir ta' individwi. Skoprejna li kienu għaddejjin ħafna manuvri minn wara darna u dawna n-nies ovvjament ħasduhom. Ħasduhom għaliex ma kinux qed jiġu konsultati, però dan is-sottokumitat ħabba li kienu waqqaf b'mod abbużiv irnexxielna waqfuh, però issa tidher evidenti li da sottokumitat qed jaħdem wara dar ir-residenti. John Baptist Camilleri spjega kif dan il-kumitat eventwalment ġie xolt grazzi għal pressjoni tar-residenti fuq il-Kunsill Lokali, iżda l-pożizzjoni tas-sindku baqgħet li l-istess nies ikomplu jgħaddu l-idejat tagħhom b'modi oħra. Is-soċjologu Godfrey Baldacchino li huwa wkoll resident ta' Witilajn insista fuq l-importanza tal-ambjent. Il-Prim Ministru qalilna li l-viżjoni ekonomika għall-10 snin li ġejjin trid titmexxa minn sens ta' kreatività u innovazzjoni. Din il-viżjoni se tkun imsejħsa fuq 5 pilastri ekonomiċi: il-kwalità tal-ħajja, l-infrastruttura, l-edukazzjoni, il-governanza tajba u l-ambjent. Qal ukoll qed nikkwota lilu li minn dawn il-5 pilastri l-ambjent u l-iktar pilastru importanti. Ixtiequ naraw li dan li qiegħed jgħid iseħħ tassew. Dan għaliex aħna ma qed naraw ebda sens ta' kreattività u innovazzjoni fil-mod ta' kif qed jitħalla jsir żvilupp li jirregolarizza attività li terri l-ġid komuni u teqret il-ftit riżorsi ambjentali li baqalna f'Marsa Skala. Il-Kunsillier Nazzjonalista John Baptist Camilleri appella biex ma jintilifx il-karattru uniku ta' Marsa Skala. Jiena nappella l-awtoritajiet minn hawnhekk illi Marsa Skala għandha karattru, Marsa Skala nista' ngħidlek hija l-ikbar lokalità li qiegħda tikber f'Malta, biss ngħidlek li l-Kunsill minn 5 kunsilliera morna għal 7, minn 7 morna għal 9. U l-projections huma li qed noqorbu il-18,000 ruħ. Id-demands ta' Marsa Skala huma ħafna, però l-importanti li l-karattru ta' Marsa Skala jibqa' dak li hu. Min-naħa tiegħu Godfrey Baldacchino appella l pjan holistiku għal Witilajn. Aħna residenti ta' Witilajn qed nagħmlu appell li probabbli huwa appell li anke jaqbel ma' residenti ta' bliet oħra f'Malta Għawdex. Hemm bżonn insemmaw liħinna sabiex l-iżvilupp li jkun qed iseħħ madwarna huwa tassew parti minn pjan holistiku, pjan li jinkludi l-idejat tar-residenti, it-tamit tagħhom dwar il-kwalità tal-ħajja li rridu jgħixu u bekk nissodisfaw it-talbiet tagħna ħalli il-wirt li nħallu lill-uliedna ikun wirt tassew li jkun li rispetta l-interessi tagħhom u l-mod ta' ħajja, stil ta' ħajja li jisħoqilhom li jgħixu. Desiree Grek għal Net News.